Fi ġnien l-istazzjon matul dan tmiem il-ġimgħa fil-Mużew tal-Ferrovija qed tkun infakra l-inawgurazzjoni tal-Ferrovija ta' Malta li kienet topera f'pajjiżna bejn l-1883 u l-1931. Din kienet tikkonsisti f'linja waħda single track b'-meter gauge mill-Belt Valletta sal-Imdina. Kienet l-unika linja li qatt kien hawn pajjiżna. Barra l-ferrovija jew kif kienet magħrufa bħala l-vapur tal-art f'pajjiżna bejn l-1905 u l-1929 kienet topera wkoll it-tram. Dawn iż-żewġ servizzi kemm il-Malta Railway li kienet topera l-vapur tal-art u l-Malta Tramways kellhom jagħlqu mal-wasla tal-karozzi tal-linja f'Malta li kienu jistgħu jaqdu lill-pubbliku f'aktar destinazzjonijiet madwar il-pajjiż kollu. L-istazzjon qadim tal-ferrovija ta' Birkirkara li matul dawn l-aħħar snin inbidel u sar magħruf bħala l-Mużew tal-Ferrovija joffri lil poplu Malti u lit-turisti li jżuru l-Gżejjer Maltin ħiel ta' dak li darba kien l-istazzjon ċentrali tal-ferrovija f'Malta. Fil-mużew wieħed isib diversi oġġetti relatati mal-50 sena ta' dan il-mezz ta' trasport storiku u importanti f'Malta. Il-mużew joffri wkoll librerija u arkivi fejn l-istudenti u dawk li jridu jagħmlu riċerka dwar din ir-rivoluzzjoni mekkanika li waslet fi xtutna lejn tmiem is-seklu 19 jistgħu jagħmlu dan.